Id-dwana Maltija permezz ta' tagħmir speċjalizzat li għandha irnexxielha tinterċetta mill-Freeport kimiċi, armi u oġġetti ta' użu doppju li jkunu sejrin lejn pajjiżi ta' konflitt jew li għandhom sanzjonijiet kontrihom bħalma Sirja. Il-port ħieles ta' Malta u meqjus bħala wieħed mill-aktar portijiet biżla fil-Mediterran. Dan f'ħidma konġunta bejn id-Dipartiment ta' Dwana, id-Dipartiment tal-Kummerċ u l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, kif spjega Neville Aquilina, Direttur Ġenerali fih dan il-Ministeru. Ovvjament inti meta jkollok ċertu armamenti qed jiġu ixxipjati b'mod illeċitu, kemm jekk huma armi kimiċi, bioloġiċi jew materjal ta' użu doppju, ovvjament tittoqgħod attent ħafna u ma tħallix dan isir. Kuntenti ħafna bix-xogħol bil-ħidma u bil-kooperazzjoni li għandna. Pajjiżna jaħdem id fit mal-Australia Group, forum ta' pajjiżi li assigura l-esportazzjoni ma tikkontrabwixxix għall-iżvilupp ta' armi kimiċi jew bioloġiċi. Il-pajjiżi apprezzaw li nonostante il-ċokon tagħna, però r-riżorsi tagħna huma kollha qegħdin iffukati biex naħdmu ħalli l-kummerċ kompli jikber, però kummerċ li huwa safe. Erba' filgħodu l-laqgħa tal-Australia Group saret Malta fejn 43 membru minn pajjiżi differenti parteċipaw f'din il-laqgħa. Il-laqgħa ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela li qal li Malta hija onorata li l-laqgħa ta' dan il-grupp informali saret f'pajjiżna. Tkellem dwar kif Malta ilha 15-il sena tipparteċipa bisħieħ f'dan il-grupp sabiex tgħin biex ikun hemm kontroll fuq l-esportazzjoni u jitħadmu prassi siguri. Il-Ministru Abela qal li għall-futur Malta se tkompli taħdem biex mhux biss jittieħdu l-passi siguri imma ma jkollniex armi kimiċi u bioloġiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.